ma ġejx hawn bi pretenzjoni illi nifhem fil-letteratura iktar u iktar fil-poeżija. Kif ħanispjega iktar qudiem ma kienx l-iktar ħaġa li kont akkanita li meta kont qed nistudja. F'din il-preżentazzjoni qasira xtaqt immiss żewġ aspetti li qegħdu lil Dunkarm fl-isfond tal-epoka tiegħu. Wieħed jirrigwarda il-moderniżmu fit-teknoloġija, fl-imġiba, fil-ħsieb, il-midja maġla ta' innovazzjonijiet u drawwiet moderni. L-aspett li ieħor huwa l-bidliet politiċi, soċjali u kulturali li seħħu fi żmienu. Daqshekk ieħor maġla, l-ewwel aspett li Dunkarm jaqtalu nifsu, it-tieni wieħed jittrasformah u jirrendih pionieri ħares il-qudiem. Dejjem skomda it-tranzizzjoni minn epoka għal oħra, minn dik li bl-Ingliż nsejħula comfort zone għal żona ġdida li mhux ċert x'essarra fuq fejn ħatwassal. Tema li intrigat lil diversi awturi. Matthew Arnold fil-Stanzas from the Grand Charters jgħid wandering between two worlds, one dead, the other powerless to be born. Kien jitkellem fuq it-telf taċ-ċertezza li t-tik il-fidi fis-seklu 19. Jew Antonio Gramsci fil-kuntest tal-faxxiżmu, il-vecchio mondo sta morendo, quello nuovo tarda a comparire, kważi kelma b'kelma ma' dak ta' Arnold avolja f'kuntest differenti. Dunkarm ukoll inqabad bejn żewġ dinjiet, waħda qiegħda tmajna u l-oħra għall-inqas fajnejh donna ma tafx fejn sejra, jekk ma titlifx it-triq ukoll. Marrat tas-salib is-seklu 20 ġab miegħu bidliet kbar li sawru lid-dinja tal-lum li sawru lid-dinja li llum aħna tant familjari magħha. Il-firxa tal-elettriku, it-trasport mekkanizzat, it-telekomunikazzjonijiet, ir-radju, iċ-ċinema, l-ajruplani u ħafna innovazzjonijiet li l-ġenerazzjonijiet ta' qabel lanqas biss kienu joħolmuhom. Fetħu tieqa fuq id-dinja li lin minn xtutna u ġabu magħhom bidla fl-istil ta' ħajja u l-mod kif in-nies taħseb u ġib ruħha. Għall-inqas fost dawk tal-ibliet. Importanti għax Dunkarm jħobb jagħmel distinzjoni bejn in-nies tal-ibliet u n-nies tal-irħula. Daħlu b'ċerta għaġla, forsi qabel ma ħafna setgħu jidrawhom sew jew jaġġustaw ruħhom għalihom. Il-gwerra l-kbira tal-1914-18 komplet fetħet il-bib għal attitudnijiet ġodda. Anki f'Malta, hekk kif żdied it-traffiku ta' eluf ta' soldati miġjuba minn fuq il-front biex jifiqu jew jiddewwew. Ġabet magħha il-bidu tat trade unionizmu, kuxjenza politika ġdida fil-klassi tal-ħaddiema, perċezzjonijiet ġodda tal-Ingliżi li kif spiċċat il-gwerra bdew jagħtu s-sensi bla d-doċċ. Bidu bikri tal-ġlida tal-klassi, maġun ma' ċertu stmerrija lejn il-politika Ingliża li anki wassal għall-irvellijiet tas-7 ta' Ġunju. U iżjed tard lotja ta' gvern responsabbli li tat ħajja ġdida lill-politika nazzjonali. Kollox ma kollox żmien ta' taqlib mimli inċertezza u opportunità skont kif tħares leha. Bħal ħafna Dunkarm sirt nafu l-iskola. Meta kienu iġeluna nistudjaw il-poeżija li nistqar ma kienx is-suġġett favorit tiegħi. Dak iż-żmien tas-sekondarja ukoll kien żmien ta' taqlib fil-mentalitajiet għalina lekk imsejħa baby boomers. Kienet daħlet il-frażi generation gap, dik li speċi ta' aljenazzjoni bejn iż-żgħażagħ u l-ġenituri tagħhom. Kien żmien daqsxejn ta' rivoluzzjoni kulturali fost iż-żgħażagħ għalkemm bħas-soltu inqas f'Malta minn pajjiżi oħra. Bħalma jiġri f'kull ġenerazzjoni li tkun tiela, iż-żgħar jaraw il ta' qabilhom antikwati u ta' qabilhom jaraw iż-żgħar bla kumpass. Mill-ħafna poeżiji li ġeluna nitalmu li żjed li baqgħet imwaħħla f'moħħi kienet dik imsejħa progress. Fejn Dunkarm b'nostalġija jibki d-dinja li trabba fiha
dinja ordnata fejn kulħadd jaf fejn hu postu fis-soċjetà u jitħassar id-dinja li kienet dieħla minn floka. Iż-żgħażagħ naturalment jaqalawha fuq rashom għax jiġu jitmejlu u minn fuq għandhom il-wiċċ tost li jiddieħku. Il-kliem tiegħu frattant iż-żgħażagħ titħaq li mħabba saret sport. Ix-xjuħ iħokku rashom jgħidu li m'għandhomx tort. Kif kienu jgħidu id-dinja rota u faċilment dal-kliem seta' jingħad minn xi xieħ ta' snin 60 u 70. Żgur li mhux dik diskors ta' xi rivoluzzjonarju. Imbagħad fl-aħħar jieqaf jilmenta u jirrikorri għal sarkażmu b'attakk fuq il-progress teknoloġiku. Bistanza li baqgħet imwaħħla fil-memorja tiegħi, niftakru jirrextajjenna fil-klassi bit-bissima irreverenti fuq xuftejh lil Dun Franz Camilleri li kelli x-xorti jallimni l-Malti fil-kwarta u li konna ningwalaw miegħu għax kien raġel għala bibu. U l-istanza ngħid nista' ngħidha minn moħħi immanna l-ajruplani, it-toki, il-wireless, viva s-seklu tagħna, is-seklu tal-progress. Allura Duncan bir-romantiċiżmu u n-nostalġija tiegħu ma tantx kien jinżel tajjeb maż-żgħażagħ tal-età tiegħi. Biżżejjed tara kif kien iħares lejn it-tfajla tal-kampanja, safja, mistħija fil-ħars, fil-kliem, fl-ilbies. Mhux bħat tfajla tal-belt imqaċta minn fuq u minn taħt. Meta tkun ġuvni mimli ormoni ibaqbqu ġo fik, b'xi waħda mqaċta tkun toħlom u jekk jista' jkun mhux safja wisq. Inħalli hemm il-kritika tal-poeta nazzjonali qabel ma joħroġ xi ħadd għalija. Kien prodott ta' żminietu għalkemm dawk li studjaw sew jistgħu wkoll iżidu li kien kapaċi meta jrid ikun digressiv jekk mhux progressiv. Imbagħad naturalment l-imħabba għall-ambjent naturali li kien itambar fuqu toħodha kif trid. Reżistenza għal progress fil-kuntest ta' żmienu jew ambjentaliżmu progressiv fil-kuntest tal-lum. Aw huwa fuq il-pjan politiku u kulturali li joħroġ il-lat progressiv tiegħu, b'mod speċjali fejn jidħlu l-isem Malti u d-definizzjoni tan-nazzjon Malti. Mhux għax in-nazzjonaliżmu huwa xi ħaġa progressiva minnu nnifsu fil-fema tiegħi, iżda għax Duncan kisser il-forma tradizzjonali ta' kif ħafna politiċi u ħassiba Maltin kienu jinterpretaw in-nazzjonaliżmu. Kif nafu fis-snin 20 u l-biċċa mis-snin 30 Malta kellha għall-ewwel darba il-gvern responsabbli. Mal-għotja tal-Kostituzzjoni tfaċċaw il-partiti politiċi u nata bidu għal ħajja politika bejn wieħed u ieħor kif nafu għallum, inkluża il-polarizzazzjoni. Iżda għal uħud id-drawwiet il-qodma mhux tal-li ma tbidlux tal-li komplew jibbiesu. Il-qasma politika ewlenija ma damitx ma reġgħet saret dik ta' bejn it-Taljan u l-Ingliż. Kienet storja antika li komplet ħraxet minħabba li dak iż-żmien kienet jiġri l-Italja taħt il-gvern ta' Mussolini. Fil-qosor ħafna il-kwistjoni tal-lingwa kien hemm dawk li appoġġjaw it-Taljan nistgħu nsejħulhom l-establishment ta' dak iż-żmien li ridu jsostnu l-status quo fuq quddiem nett il-borgezija professjonista u l-kleru politikament rappreżentati fil-biċċa kbira mill-Partito Nazzjonali, kif kien jissejjaħ dak iż-żmien. U kien hemm dawk li appoġġjaw l-Ingliż fejn l-appoġġ kien iżjed mifrux soċjalment u jvarja minn proprjetarji tal-art sa ħaddiema taċ-ċivil u tas-servizzi. Progressivi għax kontra l-status quo u rappreżentanti fil-biċċa kbira fil-Constitutional Party ta' Gerald Strickland. Bażikament, is-sitwazzjoni tal-Malti kienet li dawk li kienu jimbuttaw l-Ingliż kellhom tendenza li jimbuttaw ukoll il-Malti. Ġieli forsi anki biex jisservew bih ħalli jaqalaw barra t-Taljan, peress li dawk favur it-Taljan kienu jqisu l-Malti bħala sempliċi dialett imnissel mill-Arbi. Biex jiġġieldu din l-idea biex tfaċċat it-teżi żviluppata fis-seklu 19 minn Agius de Soldanis li l-Malti kien imnissel mhux mill-Arbi li ħafna kienu jistmerru minħabba razziżmu jew bigotterija reliġjuża, iżda mill-Puniku, il-sin tal-Feniċi l-Antiki
It-teżi tinsinwa li l-Malti kien imnissel minn ċiviltà terġa' iżjed antika minn dik Latina, it-tradizzjoni li kienu jgħozzu dawk li jimbuttaw it-Taljan. Ħadd ma ħaddan din it-teżi iżjed minn Strickland li malajr fehem il-potenzjal tagħha bħala arma oħra biex jikkumbatti il-pretenzjonijiet tal-Pro-Taljani. Tant ħaddana li fis-snin 30 anki semma il-lukanda ġdida li nieda Hotel Fenicia wara il-Fenici. Il-Pro-Taljani min-naħa tagħhom peress li kienu jissuspettaw sa ċertu punt bir-raġun l-aġenda tal-pro-Ingliżi li jużaw il-Malti biex jaqalgħu barra t-Taljan saħħu t-tendenza li jbaxxu l-Malti. Jinsistu li kien sempliċi dialet fqir mhux adattat għall-użu iżjed għoli bħal-leġiżlazzjoni jew il-kultura. Iżda fis-snin bikrin tas-seklu 20 il-Malti kien beda jieħu postu fil-kwistjoni tal-lingwa indipendentament mill-ġlieda bejn it-Taljan u l-Ingliż. Kien hemm żewġ fatturi li waslu għal dan. Wieħed kien it-twaqqif tal-għaqda tal-kittieba tal-Malti li fost il-pjonieri tagħha kien hemm Dunkar minn nifsu wara ħafna snin ta' frustrazzjoni u firda bejn il-kittieba bilan ewlieni li joħolqu ortografija komuni u grammatika xjentifika u bekk jaqtaw darba l-dejjem li l-akkuża li l-Malti ma kienx żviluppat biżżejjed għal finijiet ta' amministrazzjoni liġi u kultura. Il-fattur li ieħor kien il-kuxjenza politika ġdida li tnislet fost il-ħaddiema matul l-ewwel gwerra, speċjalment dawk tat-tarsna li kienu fuq quddiem jimbuttaw lil sin Malti. Dan narawh b'mod speċjali fil-mod kif iġġieldu bl-aħrax fl-Assembleja Nazzjonali tal-1919-20 kontra dawk li riedu biss it-Taljan u l-Ingliż bħala lingwi uffiċjali tal-edukazzjoni, kien żvilupp li għamel differenza kbira għax ħafna ħaddiema kisbu l-vot għall-ewwel darba fl-1921 u bis-saħħa hekk twieled partit kompletament ġdid, imsejjaħ il-Partit tal-Ħaddiema li qiegħed l-avvanz tal-Malti minn ta' quddiem fil-manifest tiegħu. Bħalma dawk favur l-Ingliż kellhom ħabta jużaw il-Malti kontra t-Taljan, kien hemm mill-banda l-oħra it-tendenza li ħafna li kienu favur il-Malti kienu wkoll favur l-Ingliż li iżjed għax ħafna ħaddiema kienu jqisu l-Ingliż iżjed utli mit-Taljan. Dawk li kienu favur it-Taljan, speċjalment il-fera iżjed intransiġenti ta' Erik Mizzi u l-Kamra tal-Avukati, kienu jibżaw mill-Malti iżjed milli kienu jibżaw mill-Ingliż. Kienu jqisu t-Taljan bħala la lingua di Malta. U semmek l-Ingliż ma kienx teddida diretta għax l-Ingliżi qatt ma pretendew li l-Ingliż kien the language of Malta. Iżda l-Malti kien, u meta l-kittieba tal-Malti bdew jorganizzaw ruhom, kienu se jxejnu l-idea tal-Malti bħala dialett fqir b'applikazzjoni limitata. Tantu hekk li fl-Assembleja Nazzjonali qed jifasslu l-Kostituzzjoni kienu lesti jaċċettaw l-Ingliż u t-Taljan jingħataw l-istess importanza. Basta mhux il-Malti. U li kien għalihom laqqas ma jriduh jintuża fid-dibattiti parlamentari. L-ilsien u l-identità nazzjonali naturalment huma żewġ faċċati tal-istess munita. It-teżi ta' dawk li kienu favur it-Taljan kienet li Malta hija kulturalment u storikament Taljana u għalhekk l-eruq tal-identità nazzjonali tagħna kien it-Taljan. Ma tantx triterf biex tara l-paradossa f'dit teżi li n-nazzjonaliżmu hu definit mir-rabta ma' pajjiż ieħor. Terġa' dan kien żmien fejn l-Italja imperjalista kienet bil-miftuħ tqis lil Malta bħala terra irredenta. Art li bir-raġun missa kienet biċċa mill-Italja. Anki jekk biex inkunu għedna kollox ma jfissirx b'daqshekk li l-Pro-Taljani Maltin kollha xtaqu jingħaqdu mal-Italja. Fil-kamp oppost kien hemm paradossa daqstant ieħor kbira. Dawk li kienu jżommu mal-Ingliżi u allura favur il-Malti wkoll, mal-Ingliż mhux mal-Ingliżi, għax kulħadd kien jżommu mal-Ingliżi, u allura favur il-Malti wkoll, kienu jorbtu l-interess nazzjonali ħaġa waħda mal-interess imperjali Brittaniku. Terġa' kif ġa għedna minħabba l-arfin tal-Ingliż kien utli biex wieħed isib impjieg
u promozzjoni maċ-ċivili u mas-servizzi, dawn li kienu jirrappreżentaw l-ħaddiema kienu wkoll favur it-tagħlim tal-Ingliż, avolja kienu minn ta' qoddim jiġġieldu favur il-Malti bħala l-ilsien uniku tal-Maltin. Kellna żewġ nazzjonaliżmi antitetiċi għal xulxin. Il-polarizzazzjoni kienet waħda fonda li ftit ħalli wisa għal kompromess. Jingħad minn min studja ferm iżjed minni, probabbilment ħafna minnkom, illi Dunkarm ma kellux partit. Jew il-partiti ma kellhomx post għalih. Fuq il-kwistjoni tal-lingwa, li iżjed li kien iqarreb leħ kien il-partit tal-ħaddiema. Imma fuq affarijiet oħra ma setax kienu qrib wisq għax il-partit iżjed ma jmur iżjed kien qed isir ostili lejn l-istituzzjonijiet stabbiliti mhux inqas il-Knisja. Mill-bqija Dunkarm ma kellux ħin għal fissazzjoni bejn min iżomm mal-Ingliżi u min iżomm mat-Taljani. Ma jistax iniżżilha li biex tħobb lil pajjiżek trid bil-forsi xxejjer il-bandiera ta' pajjiż barrani. Hekk bajda u ħamra biss. Kull lewn barrani qed jgħid li l-bandiera Maltija, kull lewn barrani li jitħallat mal-wienek ikun blu jew ikun aħdar iħassallek ismek. Naturalment il-blu tal-bandiera Ingliża u l-aħdar tal-bandiera Taljana. Naturalment, m'hemmx iżjed stqarrija diretta ta' dan mill-kliem tal-innu Malti. L-om li tatna isimha. In-naviga passaġġ personali jipprova ma jmiss mamkien fit-taqtija bejn il-pro-Ingliżi u l-pro-Taljani. Daqstant ieħor jinfex kontra min ikompli jwarrab l-ilsien Malti għaliex tarmih l-ilsien li tagħtek ommok u titlef aqlek wara l-ilsien barrani. L-attakk huwa impliċitament kontra l-ilsien Taljan għax kif rajna ftit kien hemm pika bejn l-Ingliż u l-Malti. Min-naħa l-oħra iżjed ma avvanza l-Malti u żdied l-appoġġ leh, iżjed ma kien akkanit, iżjed min kien akkanit għat-Taljan safa jattakkah, anki bil-goff. Per eżempju, meta Eric Mizzi kien Ministru tal-Edukazzjoni fis-snin 1932 u 33, kien ħapassi biex jimmina sew l-ortografija l-ġdida tal-għaqda tal-kittiba tal-Malti. Kif ukoll l-enfasi fuq l-eruq semitiċi tal-ilsien Malti. Ta' istruzzjonijiet biex l-allima iwarbu l-ortografija ġdida tal-għaqda tal-Malti u jgħallmu tfal jiktbu l-Malti kif iħossuh, jiġifieri kif kien jiktbu min kien imdorri jaqra bit-Taljan. Ta' wkoll istruzzjonijiet biex l-allima fil-lezzjonijiet tal-Malti dejjem jażlu il-kelma romanza se jistgħu u jiskartaw il-vokabularju semitiku kif nafu ħafna kliem bil-Malti huma doppji waħda minnhom il-romanz l-oħra ġej mis-semitiku. Fil-verità Dunkarm ma kienx ben vist il-kamp pro-Taljan, għall-inqas minn dawk estremisti. Mill-1932 il-qoddim, it-Taljan f'Malta sab ruħu taħt assedju mill-Ingliżi. Minħabba fost affarijiet oħra, il-fissazzjoni fuq it-tagħlim tat-Taljan li kien qiegħed iġellidhom ma' Mussolini nnifsu, l-ewwel fil-1932 qaċtu t-Taljan mill-iskejjel primarji u sena wara addirittura ħadunna il-Kostituzzjoni. Da kollu biex ma jiġġildux ma' Mussolini. Kontra l-miżuri biex idajfu t-Taljan u l-influenza kattru l-miżuri biex idajfu t-Taljan u l-influenza tat-Taljani. Peress li l-Ingliżi komplew bit-tendenza li jimbuttaw il-Malti biex idajfu t-Taljan, uħud mill-pro-Taljani irreaġixxew kontra l-Malti b'saħħa iktar minn qatt qabel. Kien hemm min saħansitra qis li min kien qed jimbotta l-Malti bħala renegat u kollaboratur tal-Ingliżi. Hekk tqis Dunkarm f'artiklu twil tal-1934 li der fil-Gazzetta Malta, il-ġurnal ta' Mizzi, Settembru tal-1934. L-artiklu iċanfar lil Dunkarm talli abbanduna il-kitba bit-Taljan, l-ilsien tal-kitba tiegħu tal-imoddi, u nxteħed fuq il-Malti. Kważi jgħiru traditur, mhux biss tal-kultura Taljana, imma anki tar-reliġjon Kattolika Apostolika Rumana.
ukoll maġuna mal-lingwa Taljana, jallega li waqaf in-nassa tal-Ingliżi, Duncan waqaf in-nassa tal-Ingliżi, li minn dejjem rridu jużaw il-Malti biex jeqirdu t-Taljan. Ħalli inkiss idefsu l-Protestanteżmu. Ifakru lil Duncan li l-Malti safi huwa legat tal-ħakma tal-Arab li darba kienu jasruna. Għaliex jistaqsih tiċħat iċ-ċiviltà Kattolika Latina a favur dik Musulmana, laqqas tistennija minn saċerdot imbagħad u baqa' sejjerek. Biex intemm Duncan ġiet mejjel u kompla l-mixja tiegħu jimbotta l-ilsim Malti u l-verżjoni tiegħu ta' nazzjon Malti mhux imdakkar minn identitajiet barranin. Iż-żmien ta' raġun għax il-Malti mhux biss wasal biex ħapostu bħala l-sien uffiċjali ta' Malta, iżda ma' żmien ma baqa kważi ħadd li jisfidaħ bħala l-sien li jagħti lil Malta l-identità uniku tagħha. Iż-żmien ta' ukoll raġun għax minkejja li ħadd ma kienet tgħaddilu minn moħħu li xi darba Malta tinfata' mir-rabta barranija, Malta spiċċat pajjiż sovran bil-bandiera mingħajr blu u mingħajr aħmar. Grazzi ħafna.